ħammur Malta. Jien ma jħobbx il-figolli, ġivera. Ħnejlek neħx dil-bicċa ta' kieku. Mux buħdin jien. Musa jibda mużika. Ija, dik iż-żajra. Iż-żajra ġuki. Bonġu lil kulħadd, welcome back għal video ieħor. Jekk qed tismawni nitkellem jisni ma niflaħx, għaliex kont ma niflaħx. Illum huwa 29 u llum. 29 ta' Marzu, jekk qed taraw hemmhekk fil-background hemm Big Brother, naħseb bħal nofs Malta bħalissa dal-aħħar xarej inna Big Brother għaddej waqt li għaddejjin bil-ġurnata. Again, hello, welcome back għal video ieħor. Jiena veri li ma nivlogja, naħseb il xahar ma nivlogja issa. Ma nafx għala, eżatt, naħseb bej Marzu kien daqsxejn stressful, bej ma bdejx insib il-konfidenza biex naqbad nivlogja u kelli ħafna stress u xkultant il-weekend vera xtaqt nużaħad biex nirrilassa milli nivlogja jew noqgħod neditja. It wasn't the best month, to be honest. U dil-ġimgħa biex taxa Emirat u għamilt 3 ijiem ħin kollu rieqda u ilni 3 ijiem ma nitrenja u qed inħossni not the best. Għada suppost kelli nagħmel 10K race, l-ewwel 10K race tiegħi u ma nafx mhux ħanagħmel għadni, probably le. Dal-għodu, il-bira flaxija xsibni kont okej, imma bad dal-lejl rġejt għamilt lejl blogged, ma stajx nħu nifs u għatnu għazin umek f'nofs tal-lejl. So ma naħsibx li ideja tajba namel il-10K race għada. Xi ħaġa li tliftu u li ma vlogjajġ imma nditfajt fuq Instagram li għamilt 5K race, l-ewwel 5K race tiegħi ġimagħtejn ilu issa u għamilt PB, għamilta fi 26 minutes 24 seconds minna li ħaġek dak l-ilma. Vera ma stennejtx li ħanamra daqsek maġla. Il-goal tiegħi kien 27 minutes u dak kien fil-ħodu bdejt ngħid illallu kif ħanamilha fi 27 minutes. Ma irnexxieli u 21. Nista' nitfa' ritratt hawnhekk ta' tiegħi nifraħ bil-medalja. Onestament ma nafx iktar x'għandi n-update jagħkom. Ħanejdilkom x'għandikom update. Dil-ġimgħa morna Albertine. U oh my god, għax kanna btit ġelat ta' supermarketek u dan jinxtara Ben & Jerry's u jina rajt dan ta' Sammontana, oh my god, run, don't walk, iċċekjajtu Malta spost jiġi, pero Malta da' xektar expensive, jekk rajt sew xi 8 euro, imma minna għek xajneħ 4.49 għal-erba, il-għallu għal-pistaccio lavers, vera tajjeb. U highly recommend. Apart minn hekk ma nafx jekk niftakar f'xi ħaġa li rid ngħidilkom ngħidilkom throughout the vlog. Imma il-vlog tal-lum ħajkun daqsxejn weekend in our lives, naħseb diġà għamiltu qed li milux, imma qed ħanivlogja daqra dal-weekend suppost ħatkun naqra temp sabiħ. U actually dal-aħħar kien ġimgħatej vera sbieħ kien xemx. U temperatura talat around 16-18 u vera kien temp sabiħ dak tip li naħseb darbunhom ħriġna bit-t-shirts not sure. So fl-aħħar ir-rebbija waslet dan huwa l-istaġun favorit tiegħi, so vera eċitata għal naqra temp sabiħ u suppost ġimgħa oħra ħammorru Tulip Fields, ġifieri stennew dak il-vlog. Is-sena oħra mort diġà kienet l-ewwel darba tiegħi sena oħra u ma' Daniel ukoll u mort ma' mum is-Sirja x'kien il-weekend li ġew żuruna. U vera ċitata biex nerġa' mmur u vera ċitata biex noħodkom miegħi. Apparti minn hekk il-pjan tal-lum, naħseb immorru dawra mal-park biex noħroġ naqra u nimxi. Ovvjament il-ġimgħa spiċċajt ħadd sick 3 ijiem u ma ħdimx. U I need some vitamin D. Għandi bżonn niċċaqlaq naqra literalment hekk vera ħin kollu rieqda imma fl-istess ħin ġismi rieda. Dik kienet sign minn ġismi li I need to slow down. Infatti
realizzajt li I was doing a bit too much f'Marzu, naħseb għalhekk ukoll kont xejn stressjata. Imma llum irrid nagħmel ukoll il-Kwarezmal għax veri li ngħid li ħanagħmilhom illi xi żewġ weekends ngħid ħanagħmilhom qatt ma nsib ċans. So illum ħanagħmlu l-Kwarezmal flimkien u vera illi għall-Kwarezmal irrid nara meta ħansib ħin nagħmel il-figolli wkoll u kombinazzjoni llum fuq Big Brother qed jagħmlu l-figolli għaliex ħammur Malta. F'xi video riċenti qed li suppost ħammur Malta l-Easter ma kontx naf meta, imma f'dil-ġimgħa finalizzajt kollox u ħammur Malta bejn 14 u 22 ta' April, fi-22 nitlaq, 22 il-birthday tiegħi għal min ma jafx. Nitlaq fil-għodu, u mbagħad inkun nista' niġi hawnhekk ingawdih ma' Daniel, meħan tiġi ma' Malta, so irrid nara meta nagħmel figolli għax mhux ħanagħmel ħafna, sa nagħmel twiss. U spiċċajt kważi kilthom kollha jiena, mbagħad spiċċajt bdejt nagħti n-nies, u peress li mhux ħankun hawn għall-Easter qed ma tagħmilx sens nagħmel ammont kbir. So sa nagħmel hekk xi 2 jew 3 u nieħu waħda lil tax-xogħol. U l-ħarajn imsamma jkunu għalija u forsi għal Daniel, ma Daniel ma jħobbx il-figolli. Min ma jħobbx il-figolli, mhux vera. Insomma, ilni 5 minuti rredden. Immorru nimxu pakil. Mhux vera. Dan huwa temp xorta naqkes, he? Mhux ta' t-shirt illum, imma l-inqas sama blu. Fadku. Mux taħmel funny faces, ġinġibek fuq YouTube. Rġna nimxu msomma, xemx diħla u ħirġa palissa, xaw naqa sħab, imma... Diħla u ħirġa? Wara l-sħab. Imma illum għamilt is-sunscreen, għaw sunblock msomma la Maltija, għalix dal-ħar niprofa niftakar, għax sanlaq 25, you know. U qed nibda nixxieħ. U irrid nibda nieħu ħsieb it-tikmix, għalja Dani għalli mhux xorta titkemm eventualment hija vera probabbli. X'ħanagħmlu ma ħanduru dawra jew mmorru ċentru mal-ewwel? Mmorru ċentru mal-ewwel. Okay. U nies jiġru qed ngħire. Sabiħda l-bridge ġobni. Għanati update il-vlog għaxin ma nitkellem issa. Bħalissa bażikament nies ħriġna iċ-ċentru u morna nimxejna ċ-ċentru u morna nieħdu kafe minn 14 li sar my favorite kafetterija u coffee spot dejn Boss. Kienet ħaditni Natalja ħabibti u vera jagħmel kafe tajjeb. Kombinazzjoni rajna xagħti jaħdem miegħi hemmhekk ukoll. Sama issa ġejna nimxu wara train station għax hawn blokkok appartamenti. Li appartament vera famużi dejn Boss. U l-darba ngħid ħaniġi narhom. Insomma ġejna sawhekk issa. U issa dil-biċċa iktar moderna ta' dejn Boss għax fuq wara ta' train station hemm ħafna blokkok ġodda ta' appartamenti. Mbagħad ovvjament iċ-ċentru huwa l-old part hemm ħafna brick houses u hekk ma iktar appartamenti blokkok kbar. Da sinimara. Għak għaw sinema ieħor, tiftakar? Għaw sinema ieħor wara Kinepolis. Għak imsamu ġilli ġejna dil-biċċa meta morna xi zen dak il-all you can eat Asian konna ġejna din ħaġa wekkjat. U li naħseb ħaniġu għal-birthday u għedna xi zen. Jista' jkun, ma nafx. Jaf niġu għal-birthday tiegħi għax ilna ngħidu ħanridu niġu. Taffej tifakkarni hawn dik il-biċċa ta' tinje. Fejem xeba flet ta' senjuri. Ma nafx għalek qed tifakkarni. Zbieħ daw ta' eżin mhux li żbaħ ma nice.
Le, meta konna ġejna fil-għaxija ġbuni wkoll. Le, xejn speċjali, imma taġobni li għall-inqas dal-blokku kedin kollha fl-istess post u mhux tipo out of place x'imkien. Dawk il-bl-appartamenti għalli li għatlek. Dawk jisom blalin. Tara daw. Daw sbieħ, Daw ksem. Daw sbieħ wkoll. Daw tal-bricks. McDonald's. Ramaduf, askonna. Vera. La, menu għandhom il-restaurant ukoll. Vera, xawak għawaw, xizen, mux lemmi għat ximkien law. Xizen ximkien law jgħat ukoll. Law, kemmu sabiħ. Darba ġejna fid-dlam, so ma sanx xejna naraw. Fejja xizen, għaxet nitħawar issa. Nkajja nitħawat. Naħseb iżjiet lemmi ta' xizen. L-lemmek ja tara. Vera zbieħ daw. Damna gallerija. La, kam appartamenti zbieħaw. Le, daw korroħda. Da twil. Imma daw kara kamu moderni dawk. Sabiħa ma dil-bicċa xnaqa new residential area. Nejlek nejx dil-bicċa ta' kieku. Eżin xorta nipreferi l-bicċa tagħna. Għax għandna park, imma għal-inqas anka tkun taħdem mid-dara u hekk tista' toħroġ naqra fil-break u għandek fejn toqgħod bla ġenta karozzi. Italin, daw. Nista' nimmaġnar dak hemm hawn. Daw vera sbieħe. Daw ġbuna. Naqa gallerija. Aħna nħossuh nuqqas ta' gallerija x'manniex. Ara daw, blokok ġodda qed jibnuhom għal min jiġi jixtri appartament hawn. Dak ix-shades ta' bricks nipreferi. Definitely bħal tagħna bħal fejn noqgħod waħda. Anka daw hekk. Imma daw vera ħajkunu sbieħa x'daw għandhom ix-xemx eżatt tiġi hemm mara. Bricks griżi hekk ma tantx lejla abjad ma tantx joġobni daqshekk. Imma vera sabiħ mal-aħmar. Imma daw tal-bliħ estra ħajkunu vera mdawlin daw. I like them. Daw l-appartamenti li kont qed ngħidilkom. Ishom bil-metall. Issa jiena personalment ma tantx jogħġbuni daw. L-oħrajn nippreferihom. Dal-metall kollu waw. Ma nafx imma huma famous landmark f'dejn bost apparentament. Aħna fissajna fuq dal-appartamenti. U anka dawk tem fuq. Ma nafx mhux qed nara, ma dawk tem fuq vera kienu sbieħ. U qed nħossu li tagħna issa vera sar basic dejdaw. Hello nies, mela, wasal il-ħin li nagħmel il-Kwareżimal u vera ċitata għax l-aħħar darba li għamilt baking ma nafx il-prinjolata, il-banana bread għamiltu qabel jew wara l-prinjolata, wara naħseb. Wara, insomma milux għamilt banana bread u vera ġini tajjeb u vera ħadd gost. Nagħmlu kelli xi banana friżata u kienet ilha ma rid neħles minnha. Imma wasal il-ħin għall-Kwareżimal u vera kelli craving għall-Kwareżimal, kombinazzjoni dil-ġimgħa kuġinti wkoll għamlithom u kif qed fil-bidu ilni ħafna biex nagħmilhom, imma ma kontx naf meta ma sejx insib ħin. Insomma, qed sa nagħmilhom. Ħanagħmel veg żgħir as I said, so ħansegwi riċetta ta' ommi u sod naħseb ommi tagħmilha doppja biex toħroġ ħafna. So ħanagħmel bażikament 200 gramma intrita ġifieri mbagħad insegwi kollox m'hemm. Però ħanipprova nbiddel daqsxejn ir-riċetta ta' ommi u nara kif jiġu u nipprova nniżżel x'għamilt u s-sena d-dieħla nipprova nerġa' nuża. Bażikament ħanprova naqqas daqsxejn żgħira zokkor. Bdejt nara riċetti oħrajn online biex nieħu xi ispirazzjoni u rajt xi ftit li jużaw l-anisette liquor, so sambuka biex niftehmu, so ħanipprova nuża qatt mużajt xorb mal-Kwareżimal, so se nara kif jiġu. Ma nafx, ħanagħmilha as I go along u forsi ngħidilkom x'inkun qed nitfa', imma fil-każ inħalli r-riċetta fid-description. Xi darba ta' ikolli kċina taqsam, ikolli island, u tkunu tistgħu taraw aħjar x'innagħmel. By the way, snini, idi diġà ħsilthom, il-fardal. Tal-lum huwa dan, fej fuq għandna l-imdina, il-mellieħa, il-qawra, marsa xlok, kemuna għawdex.
Tal-lum jaqbel naqra iktar mal-outfit. Min qed jagħmel il-figolla bħalissa? Chanel u Ira. Sama, tlaqna nħokku il-lumija. Mela, ħanibda bit-qiegħ. Issa, ħanara naqra tagħmel 150 grams qiegħ u qed nuża self-raising. Mami tagħmel normali, imma ħanipprova self-raising biex forsi jitilgħu naqa'. 200 gramma intrita fuq daskif. Kelli nħud sokkor għax kontu fuq it-sokkor. Issa ommi tagħmel 200 ukoll. Ħa nagħmel 150. Għani mhux għax tagħmel xi differenza. 50 gram il-mawija. Issa għandna l-spices. Nipprovaw nifilmaw bidi. Tajjeb hekk. As you can see, lesti. Ħanħalihom jiksu naqra qabel ma nagħmlu taste test. I mean, ma jidrux gravi, ħarġu soft so tajjeb għax is-sena l-oħra li żballi għamilt li ħallejthom fil-forn u kienu ibsin ġebla, imma kidru okej. Ġewni daqsxejn kannella, imma naf li ħabba tipo tortija xtfajt ħafna cocoa powder, ma jiena nippreferihom daqsxejn iktar kannella milli daqsxejn iktar beige biex niftehmu. So hopefully ġew tajbin, ir-riħa jmin tinxtam top. Bħala forma mhux xi puliti, imma u iwa I'm a home baker, ma jimportax. Wasa ħin għal taste test. Sama. Minn ġewwa jidhru hekk. Qed nibża li forsi misna ħallejthomna iktar. Naħseb stajt ħallejthomna iktar. Tajbin ma b'kważi ma jiena kważi ma loda. Maġbuħ Daniel. Bridu jibqaw iktar. Soft. Fail insomma. Nemx tagħmel. Għandi 5 kwarezi ma xnikol waħdi. Hello, it's a bit later. Iktar minn a bit insomma. Bħalissa kważi 9 u kważi ħajibda mużika. U qed nistennew delivery ta' Domino's għax jienu Daniel minn ġejna nqogħdu l-Olanda qatt ma ġibna take-out jew as in like delivery d-dar, insomma ħlif darba meta ġejna nqogħdu f'dal post u kull imkien kien ma kellniex ikel u konna ġibna xi burger minn x'imkien fil-11 ta' bil-lejl għax kellna l-ġuħ. So sena u xarej wara ħanġibu take-out u ġibna Domino's imma bħalissa id-9:05 ordnajna iktar minn sija ilu. Sija 10 minuti ilu bleżat ordnajna. U għadu nearly there, thanks for your order, we've received your order and we're on it. Chop, għax għanna l-ġuħu għajbda mużika.
basikament l-ħar li kellimtkom provajna l-Kwareżimal li ġewna qafejl. I mean, tom okay, imma rridu jiġu naqra iktar biskiti, I guess. U hija ma importa. U naħseb kont nippreferihom binqas cocoa powder, so darwara nagħmilhom binqas. Kien hemm wis naħseb 2 tablespoons. So mhux ħanħallilkom ir-riċetta, okay? Issegwux. Ġejja dil-pizza jew. Ejja ħanikru għandiġu. Huma żgħar, taf kemm fihom kaloriji. Dal-ħaq beda. Niftaħ jew le? Mela, ejja ħaniklu. Di tiegħi. Xiex? Kemm żgħira? X'żgħira? Ni mhux ħanikola kollha ta'. Kif il-fung jikbar? Għax biex nġib tinent crispy di bil-lollu kommi tinent crispy. Xeppik fejn. Malta ftakar ikbar. Ma jeniklu hemm, hija dik iż-żgħira. Iż-żgħira ġibtli. Għax qed li tikol nofsija ju. Isma' taf kemm fiha kaloriji dik il-pizza. Mhix healthy ta'. Ċajta ġibċek. Saħġib. Ma mellix barbecue sauce jena. Le hi bil-barbecue sauce. Fejt tara għal-barbecue sauce. Fil-qiegħ. Mela jiena għandu it-tinent crispy għall-ewwel darba kemm hawn blama. La kemm il-qiegħa ħanurikom. Għax kellhom option tinent crispy wed biex ikoll inqas kaloriji ħanġib lila. Imma vera tinent crispy Nippreferi hekk jiena ta' Domino's. ħażina għaġeb. Zero. Għajta li ġibtu ġira. Ne, raġina minn. Sobi? Jisni qed nigol karta. Oh, millix hekk, Inti wkoll qdiet tiġib Domino's. Tfila, ma, toqgħodx ġibna jifila fuq YouTube fis-sija. Mela spiċċa mużika, ċe mhux spiċċa, lesta u kantaw, insomma. Meħe, l-favoriti tiegħi huma Pamela Amazing, vera ġbitni, l-lirika u leħina wow, 10 on 10. Bħalisaw Jamie wkoll, Jamie vera sorprendini, to be honest. I mean, kont smajtu fil-podcast ta' John Mallia li għafu tipo li he was a theater kid, so assumejt li għafu kanta, imma ek vera għandu stage presence tal-bliħ. Liza u kol vera wow, I loved the Wicked nod deck, I mean ma nafxam li apposta ma għek bitwifer u bl-aħdar. Oġbitni u vera kienet libsa sabiħa parti li wow kemmi brava. Nirġobni iktar, Gaia u Brooke u kol vera tajbin, u anka Claudia, kompozitur Glenn, so we support obviously. Ħena ta' festa vera ġbitni l-libsa, wow, u vera helwa wek. U għall-ewel, mux li laqtit nid-diska, ma mbagħad eventualment il-performance wek vera ġbitni, vera brava ju kol. Għasetlek, uħti għatli li qoddima Marvi ketlek, u li il-ħin kollu juqfu biex jidu ritratti. Famous. Bonġu, il-biraħ ma bqajx mqajma biex nara mużika. Għajt nara sa' kem kantat Maxine u kalla diska ġrida naħseb, għat nismajtajn ma naħseb kien diska ġrida, tipo kantat għal-ewel darba l-biraħ mużika. Imma rebaħ Jamie, to be honest, not surprised rebaħ Jamie, għaxa parti li kellu marketing vera top. Jina personalment il-disko ġbitni, rajta da xejk differenti mill-oħrajn bħala melodija u hekk. I mean Jamie, kħat ġħobbu l-Jamie, so was not surprised at all, well deserved. Vera kontenta li Pamela ġiet it-tielet, kien ħaqqa wkoll. Overall naħseb it-top 5 kollha kien ħaqqhom vera kienu tajbin u top 6 propja, għax literalment il-diski kollha li semmejt li ġbuni ġew top 6. Bħalissa din it-train station, Daniel hawnhekk ħajġri t-10K tiegħi, ħajkollu miktub Marija Zammit fuq sidru. Għax ħanna tant kemm aħna moderni li mhux tal-li ħajjieħu kun jomi meta niżżewġu ħasni wkoll. Għammurru Venlo għandna sija fit-train, ir-rejs tibda f'nofsinhar, bħalissa xi 10 kwart daqġejja train suppost 7 minuti oħra. U ħajġi Daniel Flock jiena nkun hemmhekk to support u watch him run it faster than my predicted time, ġifieri bla training xejn. Għax Daniel dak it-tip. Apparti li Daniel vera fit. L-ewwel darba ħankun qed nara race jiena u nissapportja jiena. So fl-istess ħin excited to just enjoy it without all the anxiety. Wasalna Venlo. Xiex? Li min it-twal race illum? Il-Half Marathon. Actually min ix-ċerta mhix Marathon ukoll. Imma l-Half hemm żgur. U le Half Marathon wara s-sajf isba' tista' titrenja għaliha fis-sajf
bħalissa il-temp ikun ikraħ u ta' dwejja. Irridu mor niġbu l-start number. Ma nafx x'law, ma nispera li law. Abijat! Ara maraja! Good luck! Eja Daniel! Għaj profe għafetni. Ok, issa l-gol tiegħu li mmur madwar ir-rotta u nipprova nisfatjah here and there. Ok, ġejt fil-biċċa ta' 9 km, l-ewwel kont ta' nofsa tal-5. U għadu kif jiġi pacer tal-50 u Daniel kien fit warajhom, so vera jagħmilha tajjeb, naħseb ħajrna xi jagħmilha around the 50-minute mark għax beda daqsxejn tard wara il-gun time, imma naħseb ħajrna xi jagħmilha bej 50 u 55 żgur għax 5 km għamilha f'xi 26 minutes. Jena non nsibuk x'issa. JJ! Eja Bakil! Ma nafbattux, insomma, memkin. Issa, għal-finish line, ma nara fejn timbur. Għax għamiltom il-passi miegħu għellu nis mux 10K. U ja, teknikament il-passi kelli nagħmilha ġifieri qed indur ir-rotta. Ovvjament mhux ħajrna xilna salsa l-finish line issa, ma xorta tant kemm kien hemm nies li qatt ma naħseb impossibbli ssib post. So mor niltaqa' miegħu x'imkien viċin il-finish line. Imma at this point naħseb ħajamilha qabel 50 minutes. Bħalissa 54 u tela 08. So Ahmed, God bless, u dobla training ta' bina nitrenja għalija u nagħmilha mal-gold bizbrix. Kemm hawn sabiħ issa jispiċċaw fiċ-ċentru ta' Venlo. Ejja minnem! Ara fejnu! Ara maraja! Għanaru rijilna hi! Nice, għajiet! Ma l-unika ħaġa frustranti li l-ewwel kilometru kulħadd teħel fin-nies, hija dik dejjem. U nipprova naqbes minn hawn ma tistax. Taf kemm għamilta? Ma nafx le taf. Imma jiena naħseb għamilta around the 50 to 53 minutes. Le under 50 naħseb. Under 50? L-ewwel kilometri naħseb. Taħseb? Ara jiena nofs halfway there konti għad isu 26 minutes. 50, xi ħaġa 50. Proset hi! High five. Support. Right, niet 9. Hello! So, ġejna bagels and beans fl-area li ġejna l-bira fejn kienu ħafna appartamenti sbieħu hekk. Għax għawek vera jġobna bagels and beans. U kellna ġob bħalissa it-tlieta għadna skilna. Daniel ovvijament għandu bżon il-post run fuel. Għandi bżon nil-ħasel żgur. Għandi bżon jgħat. Ordnajna bagel, Daniel ġab spicy tuna u jiena ġab classics, jiena ġibt classic salmon. Thank you. Cheers hi. Jider differenti. Misti grinu. Għala tajib. Tajib, ħafna, ma preferi sparkling jiena jisti. Bagel is served, ma tanċaw dawl, imma di tiegħi ħatta bis-semen eżaj sedu bil-cream cheese għaw. Dita Daniel, spicy tuna. Hello, għaddiet iktar minn ġimgħa mill-aħħar klip li kien hemm f'dak il-video. Basikament dak kien ma komplejx nivlogija u inti meantime insomma ma vlogjajx anqas. So qed ħana laqda l-video għaliex qegħdet jgħidu realizzajt li qatt ma laqtu. Grazzi ħafna talli rajtu dal-video. Ir-raġuni wkoll għaliex kont waqft nivlogja dakinhar għaliex kont qed neditja u nitfa' il-video l-aħħar video li rajtu qabel dan tal-ispjega tipo kif immuvjajna hawnhekk l-Olanda li kienet mistoqsija li kont irċivejt ħafna drabi minn bdejt nivlogja u il-video vera mar tajjeb, so nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, ċe lil kull min interaġixxa b'xi mod jew ieħor ma' dak il-video. Grazzi ħafna, vera ma stennejtx li jkollu daqshekk views f'daqshekk ammont qasir ta' ħin. Ġifieri jekk intom ġodda wkoll li qed taraw dal-video minn wara li għamiltuli subscribe mill-video li għat nireferi għalih, insomma, grazzi ħafna welcome għal this-channel. Hopefully il-video tinitfall qudiem jogħġbukom u tibqaw seguni. Dak kollox għallum biex intikom hint żgħir għal video li mis ħajkun.
ħanibda nsajjar, ħantikom hint, tissaponu x'ħansajjar minn dawn l-ingredienti. Ħaġa tipika Maltija, ħaġa ħelwa, żmien lajt. I'm sure li tafu. Daw għalli għal sbaħsbina xina nħobbhom ħafna. Dal ħanamel. So watch out for that video. In the next week naħseb joħroġ ġifriħem. U ġimgħa dieħla wkoll ħamur Malta nqas minn ġimgħa. Ġajt bżal video imma issa żmien qed jgħaddi u very ċtata għalkemm hawnhekk kellna temp tal-biħ tal-aħħar ġimgħatej. So mainly ċtata l-familja u l-ikel. So da kollox, grazzi ħafna u tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Il-ġurnata jew il-lejl tajjeb.